Ħaj, kif int? L-ewwel qed taqbiż dan il-video għax il-fitness u l-fat loss tiegħek li tantilek tixtieq ħajibdaw, ejja min. Il-vjaġġ tiegħek ħajibdaw mhux ma' mal-coaches biss, iżda ma' din il-familja ma' dawn il-membri illi bħalek jridu jitilfu x-xaħam u jitfawnew. Għandok ċabċiba. L-ewwel li ħanamlu ħansiru nafuk. U jekk naraw li hemm xi programm li jotta lik, ħanfehmuk dak il-programm u anke nlaqgħuk ma' fejn inti ħadd tkun qed tibda tagħmel suċċess bil-ħajja ġdida tiegħek. Okej, mela issa nitkellmu fuq ix-xjenza wara dak li nagħmlu. Da jkun 20 minuta ta' weight ta' cardio exercise illi jibdew l-ewwel net warming up. Wara l-warming up nimxu mill-ewwel għal taħlita ta' full body exercises. Inħadmu l-muskoli kollha ta' ġismek biex inti taħraq ix-xaħam u tittonja f'qasir ħin. U nispiċċaw dak li jgħidulu cooling down u stretching biex bekk inkunu għamilna dak li hu xjentifikament magħruf bħala l-afterburn fejn inti tista' tkun qed tkompli taħraq ix-xaħam għal bejn 12 u 36 siegħa wara s-session.